f'daqqa waħda mewġa kbira ġejja xtajta il-mawtajm saħħa kbira lura ġie għax ħalli jsir. Nies u djar miknusa mewġ ħerriet apokalissi żaru l-mar fi ġlieda l-ħajja x'erba' din. Lum illi bedek sabiħ fuq it-traġedja il-mawtajm saħħa kbira lura ġie għax ħalli jsir. Nies u djar miknusa mewġ ħerriet apokalissi żaru l-mar fi ġlieda l-ħajja x'erba' din. Elok kbar ta' nies mejta kien tsunami ċulit lil min se salva ġibdiklom lil min se tħalli min meħlus u min meqrud. Għax hekk daqqa waħda mewġa kbira ġejja xtajta il-mawtajm saħħa kbira lura ġie għax ħalli jsir. ġlieda l-ħajja x'erba' din. Rajna l-qalb lira tal-Maltin. Grazie. Thank you.